trajx kemm minna nafu xulxin, tista' tgħid, kważi kważi mhux twelidna flimkien, imma konna noqogħdu ħdej xulxin u mindu konna żgħar ħafna, konna ħbieb għax il-mami tiegħi u l-mami ta' Mini kienu joqogħdu fejn xulxin. Allura aħna wkoll konna noqogħdu fejn xulxin, allura peress li konna noqogħdu fejn xulxin u l-mami ta' Mini kienet toqgħod fejn xulxin, konna ħbieb meta konna żgħar ħafna. Ħafna żmien ilu imma. Kemm minna nafu xulxin? Ħafna, hux veru. Għax jiena u Griz tista' tgħid trabbejna flimkien. Jiġifieri long time ago niftakarna fil-foresta niġru nilagħbu flimkien u żgur wara kemm għadda żmien issa ħafna jiena ħafna kważi ħajjitna kollha flimkien. Inti ma tifhimx bil-Malti żorita. Qed ngħidlek inna nafu xulxin minn mindu konna żgħar. No. Ma tqajniex fuq il-programm mini bags, no. Naħseb l-ewwel darba li ntqajna. Meta il-mami tiegħu kienet sejra l-iskola bih u l-mami tiegħi kienet sejra l-iskola bija u waqfu jitkellmu u konna ntqajna l-ewwel darba naħseb dik in-nar. Toġobni ġifieri bħala girlfriend. Ismani ħanajdlek ħi. Ara, jiena u Mini konna ħbieb, ċoj għadna ħbieb, tajjeb, imma Mini mhux il-girlfriend tiegħi, jiena għandi girlfriend oħra issa, jisimha Chloe. U Mini toġobni hu bħala friend biss, imma jiena ma jdejjaqni xejn fiha lil Mini għax jiena nħobba l-Mini, imma hi meta taqbad teqret warbilha minn nofsi, moħħa biss fl-istudju fl-iskola dik. U jiena issa kbirtu, allura moħħni fil-girls. No. Aħna we're friends. Iwa, minn dejjem konna friends. Ħafna nies ta' kienu jaħsbuna boyfriend u girlfriend, imma no. We're just best friends, ux. Mela, la jiena Griz ma jdejjaqni xejn fih, apparti li kultant ikun naqra żaqqiq ta' imma l-pija għandu qalbu tajba, sensittiv, kif naqbad ngħidlek. Kultant naqra mqareb ukoll u ma jistudjax, xejn. Ġili nqogħdu nilagħbu, jew pereżempju ġili toqgħod torini ftit homework Mini, imma issa li m'għadniex nagħmlu l-programm, ma tantx għadna nintaqgħu għax jiena jkollha ħafna ħin ma' Chloe tiegħi, qed tifhem mal-girlfriend għax inħobbha. X'nostalġija qed tqabbadni kemm konna nagħmlu affarijiet flimkien. Immorru fil-river, fil-foresta, konna nawmu, nilagħbu mal-fishes. Mela, u darba Griz, mima, kien miexi fil-forest u rifes il-koko u bdejt ngħidlu Mela, u konna nilagħbu u nitilgħu mas-siġar, kienna tree house ukoll, konna noqogħdu nilagħbu hemm, veru ta' imma nagħmel ħafna affarijiet miegħu. Jaw inti ma tifhimx vera bil-Malti, qed ngħidlek jiena l-ħin kollu ma' Chloe tiegħi. Lil Mini ma tantx għadni nara ħafna, iwa kultant narata, imma mhux ħafna daqs qabel meta konna nagħmlu l-programm. Kuljum kont nara, imissa minħabba li jiena rusu, iktar inkun ma' Chloe, għalhekk qed ngħidlek hi. Toqgħod tistaqsini l-istess mistoqsijiet di. Jiena għadni nistudja ovvjament. Ġifieri l-Griz ma tantx nara ħafna issa, għax jiena qed nistudja forsi xi darba nsir nurse, jew doctor, ma nafx, issa nara.
Anka scientist jaġobni, notek, nistudja fuq is-science, inħab. Jiġifieri taf kif, hekk, nieħu gost nistudja ħafna jiena. Griz xejn, xejn. Mela, jiena Griz, najt li l-klowi tiegħi li nħobba ħafna, ma noqgħodx mingħajra, kollu naħseb fuqha, la nikber, promise, cross my heart and hope to die, li niżżewwiġha. Tidna messaġġ il-kulħadd, ġifieri. Nixtieq lil dawk il-maħbubin kollha, insomma m'hemmx għalfejn jkunu maħbubin, anke jekk ikunu miż-żewġin, jew jkunu aħwa, jew friends. Anke lil minita nixtieq ilha Happy Valentine's Day. Għax din hija l-festa ta' kulħadd. Mhux ta' min ikollu il-girlfriend jew il-boyfriend biss, ta' kulħadd. Għalhekk kur ngħidulkom Happy Valentine's Day! Għandek kun dis-sena. Se jaħbad ras ir-randan għandek kun, no. Ġifieri tiklux l-arm. Xaħlaw, kemm festa sabiħa, għax veru. Kulħadd iħobb. Jiena ngħid għalija, jiena nħobb lil kulħadd. U din hija festa bejn il-ġenituri u t-tfal, bejn it-tfal u l-aħwa, bejn in-nanniet u l-ġenituri, bejn in-nanniet u t-tfal, għax kulħadd fih l-imħabba ġo fih, u veru għandu l-imħabba. Allura, nixtieq ngħid Happy Valentine's lil kulħadd, lil kull min iħobb lilu nnifsu u lil ħadd ieħor.